Fl-imqabba u l-Qrendi n-nar tniżżel f'postu fl-Għelieqi, lest biex fis-sigħat li ġejjin jissarraf fi spettakli pirotekniċi għal-festa li timmarka l-qofol tal-istaġun tal-festi, dik ta' Santa Marija Assunta. Il-volontiera mqabbin u Qrendin għaddejjin bl-aħħar xogħol biex f'dawn il-jiem tal-festa iżewqu smewwiet tan-nofsinhar ta' Malta bin-nar u l-mużika. In-nar jilħaq il-qofol tiegħu lejlet Santa Marija. Fil-Qrendi għall-pubbliku hemm l-ispettaklu The Conquest of Darkness. Ma' TVM News, il-membru fl-għaqda tan-nar Soċjetà Mużikali Santa Marija tal-Qrendi, Mario Zerafa, spjega li dan sa jkun maqsum f'diversi partijiet. Nibda bin-nar sinkronizzat mal-mużika, bejniethom hemm numru kbir ta' murtali tradizzjonali li daw jinħarqu minn li dejn ngħidulhom aħna mbagħad nerġgħu nagħlqu bin-nar sinkronizzat mal-mużika. Nar sinkronizzat mal-mużika għandna madwar nikkalkulaw xi 35 minuta. Isegwi n-nar tal-art fil-bypass tal-Qrendi. In-nar tal-art jingħalaq bit-tapit għal darba oħra sinkronizzat mal-mużika. Illum sar popolari ferm. Għal dan it-tapit ikun jintrama fl-Għelieqi wkoll jiġifieri spettaklu kbir. L-imqabbin ukoll għandhom 700 sena l-ħarqa ta' lejlet il-festa li mill-ġdid issa tinkludi t-torri tad-dawl. Din is-sena ogħla 62 metru u jinkludi 10,000 xott, kif spjegalna l-membru fl-aqda tan-nar Santa Marija tal-imqabba, Jeremy Merċieqa. Hemm ħarqa piromeżrali kbira fil-ġimma t-torri tad-dawl b'effetti ġodda uniċi ovvjament għal Malta. Imbagħad f'nhar il-festa fil-15 ta' Awwissu għandna spettaklu piromeżrali ġdid, hemm bi prints tridimensjonali, hemm hemm effett ġdid fej ħajġi printjat Santa Marija, l-Istatu Santa Marija. Ix-xogħol sa jittella b'żewġ dediki preċiżi. Dis-sena qed niċċelebraw l-10 snin minn meta rbaħna l-Festival Nazzjonali tan-nar tal-Art fil-Furjana, iddedikajna għalhekk. Din is-sena nfakru l-memorja ta' Mario Farrugia, il-Bosin li ħallna is-sena l-oħra, kien membru attiv f'dan l-għaqda tan-nar Santa Marija.